Fil-fema tal-President ta' Malta Giorgia Bella wasal iż-żmien biex isir diskussjoni fost oħrajn dwar kif tista' tissaħħaħ l-indipendenza u l-imparzjalità tax-Xandir Nazzjonali. Fl-istess waqt jisħaq li l-awtorità tax-Xandir m'għandix tkun strument partiġjan iżda għandha tkun u tidher ċar li hija indipendenti. Meta żar il-bini tal-awtorità tax-Xandir fil-Ħamrun fl-okkażjoni tal-50 sena mit-twaqqif tagħha, il-President qal li wasal iż-żmien ta' diskussjoni dwar jekk għandu x'ikun hemm amalgamazzjoni tal-awtorità tax-Xandir u l-awtorità dwar il-komunikazzjoni f'awtorità waħda, u anke dwar jekk l-awtorità tax-Xandir għandix tibqa' ir-regolatur u l-operatur fl-istess nifs. Qed tagħmel funzjoni kostituzzjonali li taqdija b'mod doverus huwa essenzjali wkoll li l-awtoritajiet tagħna jagħmlu dawk it-tibdiliet, ir-riformi li naħseb ukoll illum f'dal qasam saru meħtieġa. Min-naħa tiegħu iċ-ċermen tal-awtorità tax-Xandir Anthony J. Tabona ammetta li l-awtorità forsi ma kkomunikax biżżejjed u bekk hemm min jaħseb li din mhix taqdi r-rwol tagħha. Feluq tal-50 sena mit-twaqqif tal-awtorità tax-Xandir, One News tkellem mal-avukat Joe Micallef Staffraġ, illi kien ċermen ta' din l-awtorità bejn l-1986 u l-1989 taħt żewġ gvernijiet differenti. Arina inħtart minn għal sena, meta ngħid flimkien mal-4 membri mbagħad, jien konti ċermen, minn Carmenu Subbonnici. U qabel għaddiet is-sena kienet saret elezzjoni u taru nazzjonalisti bi-Prim Ministru Edi Fenekadami. Meta batalija Carmenu, dak iż-żmien in-nazzjonalisti kellhom bojkott kontra Xandir Malta, ma ninsewx li dak biss kien jeżisti mhux il-pluralizmu li sar wara. U meta batalija għatlu Fenekadami xi jgħid. Għalli ma jopponix, ma opponix. Għatlu mela naċċetta.